Għandna d-dover li nħallu d-dinja ħjar għal uliedna. Saħqet dan il-membru parlamentari Ewropew Mirjam Dalli flaqa miftuħa l pubbliku fejn tkellmet fuq il-ħidma li trid issir biex ikollna ambjent aktar b'saħħtu mal-Ewropa kollha. Dwar tniġġis mill-karozzi Dalli ħabbret li l-Parlament Ewropew se jwaqqaf kumitat ta' inkjesta biex investiga l-każ ta' frodi tal-emissjonijiet fil-karozzi bilan li jara x'ġara fil-passat u li l-affarijiet ma jerġgħux jirrepetu ruhom. Dwar il-marda tal-kanċer tas-sider qalet li qed tagħmel pressjoni fuq il-Kummissjoni Ewropea biex ikollha politika li tippromuovi l-investiment fit-teknoloġija biex il-marda tinqabad minn kmieni u biex jiġu offruti l-aħjar servizzi mediċi. Hija temmet tgħid b'sodisfazzjon kbir li Malta tista' tkun fost l-ewwel pajjiżi li ddaħħal liġi li taraf li l-awtiżmu hija kundizzjoni differenti minn diżabilità ġenerali biex jiġu indirizzati aktar il-bżonnijiet ta' dawn il-persuni. L-Europarlamentari Laburista Marlene Mizzi ħatret kelliema l-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi fuq rapport dwar il-proposta tal-Kummissjoni Ewropea għal strateġija ġdida għas-suq uniku għal servizzi u oġġetti. Il-proposta hija mmarkata li toħroġ il-potenzjal sħiħ tas-suq uniku u tgħin lill-Ewropa tissaħħaħ fl-ekonomija globali. 22 azzjoni huma maħsuba bilan li jsir l-aħjar użu tas-suq uniku u jwasslu riżultati pożittivi għall konsumaturi, negozji żaru medji u startups. Mizzi qalet li s-suq uniku jirrappreżenta l-qalba tal-proċess ta' integrazzjoni Ewropea. Hija laqgħet il-proposta ppreżentata mill-Kummissjoni li ssejjaħ għal suq uniku iktar profond u aktar ġust. Iżda qalet li stenniet li din l-istrateġija tkun aktar ambizzjuża u tippreżenta viżjoni ċara għall futur billi tibni fuq ir-riżultati pożittivi tas-Single Market Act u tkun referenza fil-viżjoni tal-Istrateġija l-Ewropa 2020.